Il-lodwa bdiet biqlub imtertqa u bisħab gris, iżda wara ftit feġġet ix-xemx u r-rabtin reġgħu ċċelebraw bil-kbir il-festa ta' San Giuseppe, l-ewwel festa ċċelebrata wara l-sena l-oħra ħabta u sabta waqgħa s-saqaf tal-Knisja ta' Ġisu. Kien għalhekk li l-Gvern Malti permezz tal-Fond tal-Kawżi Ġusti tad-donazzjoni ta' 50,000 euro għal bini mill-ġdid tas-saqaf, ir-restawru l-art tal-ġdid tal-istess Knisja. Id-donazzjoni ġiet ippreżentata mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna lill-Gwardjan tal-Komunità Franġiskana tar-Rabat Patri Martin Koleiro nhar il-festa filgħodu. Ministru kien għamilha ċara li quddiem avveniment bħal dan, speċi l-Istat mista jibqa' bidejh marbuta, imma wedna li jtina l-għajnuna. U propju llum ħanejdu hekk San Giuseppe, il-Qaddis tal-Providenza, propju llum ġejna regalati din id-donazzjoni. Il-jum tal-festa kien ikkaratterizzat mill-marċ tradizzjonali tas-sija li fih jindaqqu bismarċi komposti mir-rabtin. Huwa dan flimkien ma' karatteristiċi oħra li għamel dan il-marċ uniku kif jgħid id-delegat tal-banda lill-Adam William De Battista. Nifhem il-marċ huwa dejjem jibda fis-sijel għaliex inti filgħodu ikun hawn il-quddiesa. U hawnhekk dejjem qatt ma jibda xejn barra waqt li għandek funzjoni ġewwa. Xhieda tad-devozzjoni li għandha l-komunità Ġuseppina tar-Rabat huwa Patri Martin Koleiro. Hija r-rabta li l-komunità għandha ma' San Giuseppe, ġifieri hawn devozzjoni kbira, ġifieri mhux devozzjoni ħajdu hekk sentimentali tal-ajjat u tat-tiżjien biss. Is-sena kollha hawnhekk il-poplu jinġabar. Pari passu mal-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat, Heritage Malta ħadet ħsieb ukoll li tiftaħ id-Domus Rumana u l-Katakombi ta' San Pawl u Sant'Agata b'xejn għall-pubbliku fejn attendew għajluf kbar kif jgħid il-kuratur David Cardona. Attività li fil-fatt dejjem nallaċċaw mal-festa ta' San Giuseppe. Kif tafu jkun hawn ammont sostanzjali ta' nies f'dil festa u l-iskop oriġinali meta bdejna dil-Open Day 6 snin ilu kien li nattiraw ftit minn dawn in-nies li jiġu l-festa. Però kif qed naraw illum di l-attività evolvit ħafna. Iżda l-qofol ta' kollox kien iż-żjarat tar-rabtin fid-djar ta' xulxin fejn flimkien iċċelebraw qasmu l-ferħ tagħhom f'dan il-jum ta' festa. Nino Falzon, anzjan tal-festa jgħid kif din il-festa ma nbidlitx ma' żmien għax baqgħet waħda tradizzjonali ferm. Imma għaddi għalek, fil-bib ħabib għajet ħolħu grok, għettifem biex jgħidik il-festa li makes everybody happy. Okay?